Eżis Ħuti, fil-mixja tagħna bħala poplu għamilna passi u kisbiet kbar biex il-ġens tagħna jintiseġ bħala nazzjon u jkollu dinjità. Ma nistgħux ma nfakkrux l-anniversarji importanti li din is-sena se nkunu qed niċċelebraw bħala poplu. Ħafna Maltin u Għawċin qabilna u fi żmienna ħadmu biex il-pajjiż ikollu d-dinjità u l-post li jixraqlu flimkien ma' popli oħra. Irridu nesprimu sentimenti qawwija ta' gratitudni għal tant ħutna li tul l-istorja taw semhom biex dan iseħħ. Mal-gratitudni għal dak li rċevejna, irrid ikollna wkoll sens qawwi ta' responsabbiltà u dover lejn il-preżent u lejn il-ġenerazzjonijiet tal-ġejjieni biex aħna wkoll ngħaddu lil ta' warajna tradizzjoni ħajja ta' twemmin, virtù u valuri. Inħossu iżda li neħtieġu sforz akbar kollettiv biex fostna jitnissel sens ikbar tal-istat, biex ikollna sens ikbar ta' ċiviltà, ħalli ma ninalqux iżjed fil-morsa tal-partiċjaniżmu politiku li sikwiet ma tħallinix infittxu u naraw il-verità. Hekk inkunu aktar kapaċi nirrispettaw id-dinjità ta' kull bniedem li lin mill-kulur, mit-twemmin, mill-qagħda soċjali, mill-orjentazzjoni sesswali u minn dak kollu li għamilna differenti. Għandna ħafna kwalitajiet sbieħ u tajba bħala soċjetà, speċjalment fejn tidħol il-ġenerożità, l-għajnuna għall-batut u l-wirt tagħna ta' fidi nisranija. Dan kollu rridu nożżuh u nsaħħuh għax dawn kollha huma virtujiet li jagħmlu l-patrimonju tagħna aktar għani. Imma fl-istess ħin biex inkunu fil-verità ma' nfusna, irridu wkoll inħarsu madwarna u niskopru li mar-virtujiet hemm ukoll il-vizzi li jikkontrastaw ħafna mal-impressjoni ġenerali li s-soltu nagħtu ta' nfusna u li forsi nħossuna l-aktar komdi biha. Fostna dan l-aħħar kellna żieda allarmanti ta' vjolenza li jinsinjal li tista' teżisti anki f'pajjiżna xibka ta' kriminalità organizzata. Iż-żieda fil-vjolenza domestika u fuq l-anzjani, kif ukoll it-tensjonijiet ta' kull għamla li qed jagħmlu r-relazzjonijiet fil-familji aktar diffiċli huma wkoll sinjal ta' tħassib. Smajna wkoll ħafna stejjer ta' korruzzjoni, kważi istituzzjonalizzata, li bla ma nindunaw qed terri l-fibra morali tas-soċjetà u saħansitra twassal lil uħud jaħsbu jemnu li m'hemm xejn ħażin fli tisraq, tevadi t-taxxa, tixet il-fals fil-qorti bil-ġurament u tant u tant affarijiet oħra li sirna naqraw dwarhom kważi kuljum. Din mhix stampa sabiħa, imma hija wkoll parti mill-istampa vera u sħiħa ta' pajjiżna. Dan kollu għandu għax jinkwitana. Flok ma nitkażaw u niġġudikaw, jeħtieġ ilkoll niġbru l-forzi tagħna biex flimkien nagħmlu li hemm bżonn għax aħna lkoll responsabbli ta' xulxin u ta' pajjiżna. Quddiem dan kollu, il-poplu ta' Alla flimkien ma' msieħba soċjali oħra għandu responsabbiltà kbira. Bħala nsara, il-koll rridu nistaqsu lilna nfusna fiex qed tissarra fil-fidi li tant għadha preżenti fin-nisġja soċjali tal-poplu tagħna. Il-Knisja tħossha ferruta meta s-soċjetà tkun marida u tħoss hi wkoll il-ħtieġa ta' fejqan li jiġi mill-ħniena u l-grazzja tal-mulej ħallieq u feddej. Bħala poplu tal-Alla jeħtieġ nistaqsu lilna nfusna minn żmien għal żmien kemm il-fidi li nistqarru u li tant nipritkaw qed tkun forza biex bl-għajnuna ta' Alla nirbħu l-ħażen u nedukaw għal ċiviltà ta' onestà u integrità. Iż-żmien tar-randan li deħlin fih għandu bħala l-ewwel skop li jġelna fost l-oħrajn inħarsu lejn nfusna u lejn ir-realtà ta' madwarna fil-verità li jarrafna Alla permezz tal-kelma tiegħu. It-tieni skopu li bil-qawwa tal-ħnina u tal-grazzja li jagħtina l-mulej permezz tas-sagramenti qaddisa insibu l-forza biex niċċaqilqu u ninbidlu u hekk ma nikkuntentawx ruħna kif aħna. Ir-randan u żmien sabiħ u meħtieġ biex lilin mir-rutina tal-ħajja nieqfu ftit u nidħlu fil-verità dwarna nfusna.
Fil-bidu tar-Randan naqraw li l-Ispirtu ħal il-Ġesu fid-deżert biex bħala bniedem jiġġarrab u jirbaħ it-tentazzjonijiet tal-ħażen. Bħal Ġesu neħtieġu lkoll l-esperjenza tad-deżert fejn iltaqgħu ma' Alla u ma' nfusna u nitlu fil-verità dwar min aħna, fejn qegħdin, x'irridu mill-ħajja, x'jrid Alla minna u fejn sejrin. Għalhekk illum nixtiequ niffukaw fuq il-ħtieġa li nkunu awtentiċi f'dak kollu li nagħmlu. B'awtentiċità nifhmu dak li hu veru kontra dak li hu fals. L-awtentiċità ta' kull wieħed u waħda minna bħala individwi tista' tagħti timbru ta' awtentiċità lis-soċjetà li ngħixu fiha u niffurmaw. Is-sejħa għal iktar awtentiċità tagħmililna l-kelma tal-Alla ħadd wara ħadd tul dan ir-Randan. L-awtentiċità hija virtu kbira li neħtieġu biex ma neħbewx wara xi maskra tagħna nfusna li ma tħallinix nidhru kif tassew aħna. L-awtentiċità tfisser li ma nibżgħux nammettu veritajiet dwarna nfusna kemm individwalment kif ukoll bħala poplu, ukoll jekk ma jkunux sbieħ. L-ard nubiet fil-ħajja u li diffiċli jinħafru huma dawk li għalkemm nintebħu bihom, nidrawhom u ma nħossu l-ebda ħtija dwarhom. Alla jaħfer bil-qalb lil kull min isejjaħlu b'umiltà u b'indiema. Ma jistax jaħfer jekk aħna nagħlqulu l-bib ta' qalbna u jibqa' jħabbat, iżda l-muftieħ f'idejna. Ir-Randan bħal kull ħaġa oħra fil-ħajja faċli jsir xi ħaġa ta' rutina, speċjalment meta ħafna affarijiet nirrepetuhom minn sena l-oħra. Ir-rutina toqtol dik l-esperjenza sabiħa ta' fidi li mument bħal dan suppost jiġġenera fina. Matul ir-Randan huma ħafna l-Maltin li jiddedikaw ħafna żmien u enerġija f'espressjonijiet sbieħ ta' reliġjożità esterna. B'dispjaċir ninnutaw li kultant dan jisfa ta' aljenazzjoni. Żgur li m'għandux idajjef, iżda għandu jgħin il-qawwa tal-predikazzjoni li f'dan iż-żmien għandha iċċaqlaqna biex ninqalgħu minn fejn inkunu weħilna. Jeħtieġ inħallu lil mulej jisaffina iżjed minn dak li hu esterjuri u li jbedna mill-essenzjal. Fil-Knisja bħalissa ir-riħ ta' Papa Franġisku qed jipprovokana biex inkunu aktar Knisja awtentika. Huwa spiss jisħaq li għandna bżonn inġeddu l-laqgħa personali tagħna ma' Ġesu Kristu. Il-Papa kontinwament qed jistedinna għal aktar sempliċità biex inkunu iżjed Knisja fqira u qrib il-foqra, biex ġenwinament inkunu komunitajiet ta' nsara bil-bibien dejjem miftuħa hekk li ħadd ma jkun esklus. Din hija l-grazzja tal-mument storiku li aħna fih. Ma nistgħux quddiem grazzja u sejħa bħal din nagħlqu għajnejna u idnejna. Jeħtieġ li bħala Knisja fil-proġetti tagħna, fil-ġudizzji tagħna fuq realtajiet konkreti li wħud minna jkunu qed jgħixu, inkunu u nsiru dejjem iktar Knisja li kapaċi taqdi lill-bniedem u takkumpanjah u tigwidah bil-ħlewwa u minnu u fejn hu. Biex inkunu awtentiċi, il-fidi tagħna trid titsarraf fl-għażliet prattiċi li nagħmlu kuljum. Fil-parroċċi, fil-familji, fuq il-post tax-xogħol, fl-istituzzjonijiet u fir-relazzjonijiet ta' bejnietna. Hekk biss nistgħu nwasslu l-Vanġelu bil-ferħ u nislu sens ikbar ta' tama fil-qalb ta' aktar nies u fil-qalba tal-istorja llum. Fil-waqt li nuru l-apprezzament tagħna lejn ħutna nsara u lejn dawk ta' rida tajba li huma impenjati fil-ħajja privata u dik pubblika biex ikattru madwarhom il-ħajja tal-virtù u tal-valuri, nagħmlu l-qalb lil kulħadd biex bl-għajnuna ta' Alla infittxu nagħtu semna fil-bini ta' soċjetà awtentika. Natukom il-barka pastorali tagħna bran ta' kull ġid mis-sema.